Raġel li ismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti jinħeles mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet wara li ġie mixlib bi vjolenza domestika wara li allegatament sawwat lil martu u mbuttaħħa taraċ. L-allegata aggressjoni seħħet tlieta filgħodu fid-dar tal-koppja. Il-mara kuntattjat lill-pulizija fis-7:30 ta' filgħodu u qaltilhom li s-sieħeb tagħha kien għadu kif aggredija. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Omar Zammit spjegat li ċemplu lir-raġel biex imur id-depow fil-Furjana u minn hemm arrestawh. U ġie mixlu wkoll li uża apparat elettroniku biex jeddet lil martu. Il-mara soffrit ksur fida bir-raġel mixli li kaġunala dawn il-ġrieħi gravi. L-akkużat wieġeb mhux ħati. Id-difiża talbet għal-ħilsi mill-arrest li ma talba ġiet milquha mill-Maġistrat Charmaine Gallia fuq depożitu ta' 2,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. Il-Maġistrat ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni favur il-vittma. L-avukati Franco De Bono u Francesca Zarb qed jirrappreżentaw lill-akkużat. Is-seba' irġiel Sirjani li ġew mixlija b'tixrid ta' materjal estremista ftit ta' xurilu qed isostnu li nkissrulhom id-drittijiet fundamentali tagħhom għal smigħ ġust fi żmien ġimagħtejn kif stipulat mill-liġi. L-irġiel li kienu ħarbu minn pajjiżhom fl-2017 tresqu l-qorti l-ħadd 30 ta' April u baqgħu jinżammu arrestati. Huma qed jiġu akkużati b'diversi reati serji fosthom li xerdu messaġġi li jħeġġu reati terroristiċi li reklutaw jew ħajru persuni wetu atti terroristiċi li jgħalmu lil persuna jew persuni oħrajn kif jużaw splussiv jew armi tan-nar, kif ukoll li ppruvaw jivvjaġġaw lejn l-Unjoni Ewropea biex jieħdu sehem f'attakki terroristiċi.